jekk f'dal-Vanġelu ta' dalgħodu se nfittxu risposta għall-mistoqsija jekk għandniex inħallsu t-taxxa jew le. Ir-risposta ma nista' nsibuha fil-Vanġelu tal-lum. Għalkemm forsi għal ħafna snin ġie interpretat b'dan il-mod. Imma mhux l-iskop tal-Vanġelu tal-lum li jgħidilna li jkellimna dwar it-taxxa. Dik il-kol kemm aħna fil-kuxjenza tagħna nafu mhux hekk illi għandna nagħtu l-kontribut tagħna għandna nħallsuha għal liema raġuni. Kellimna aħjar San Pawl fl-ittra lir-Rumani dwar dan. Għas-sempliċi raġuni li t-taxxa sservi għal ġid komuni. Nikkontribwixxi minn dak li ndaħħal, minn dak li naqla fl-aħħar mill-aħħar mix-xogħol u mis-servizz lis-soċjetà lill-istess nies, nikkontribwixxi minnu biex igawdi minnu kulħadd. Issa tgħiduli imma hawn ħafna korruzzjoni, imma hawn ħafna min ma jħallasiex, imma il-korruzzjoni anki jekk tkun ġejja minn fuq ma tiġġustifikax, ma tagħtinix il-permess li jien ukoll nikkorrompi. Ma tagħtinix il-permess li jien ukoll nkun korrott. Ma nistax ngħid minn għax dak jagħmel hekk jien ukoll irid nagħmel hekk. Nista' nagħmel hekk. Assolutament. Jekk jiġri dan, jiena lan nkun qiegħed nirraġuna bħala Kristjan u lanqas inqgħod nirraġuna bħala bniedem. Għax il-ħażejn ta' ħaddieħor ma jtinix il-permess biex nagħmel il-ħażejn jien ukoll. Imma l-Vanġelu tal-lum ikellimna dwar xi ħaġa iktar profonda, iktar serja. Ekku jalla inħallu din il-kelma iddawwa lil ħajja tagħna bħal kull nhar ta' ħadd. Il-Farizej jiftemu bejniethom biex jaraw kif se jonsbu lil Ġesu f'xi kelma u x'jagħmlu jiftemu mal-Erodjani. U diġà hawnhekk għandna alleanza, għandna kombinazzjoni stramba ħafna bejn il-Farizej u l-Erodjani. Għaliex? Għax kienu żewġ gruppi għal kollox kontra xulxin, ma jaqblu f'xejn ma' xulxin. U ħanejdilkom għaliex. L-Erodjani jissejħu hekk proprju għax kienu ħbieb ta' Erodi. L-Erodjani kienu iżommu mar-Romani. Kienu ħbieb ta' Ċesari, ta' Ruma. Għaliex? Għax kien Ċesare illi żamm lill-Erodi bħala sultan tal-Galilija, Erodi Antipa. U żamm lill-Erodi bħala sultan tal-Galilija sempliċi raġuni li dan kien pupazz fidejn l-imperu, kien pupazz fidejn Tiberju, Tiberju kien l-imperatur. U allura kien jaqblilhom lill-Erodjani illi il-Lot iħallsu t-taxxa. Għaliex? Għax jekk iħallsu t-taxxa, il-Lot jekk ma jirribellawx kif għamlu ħafna drabi fl-istorja tagħhom, ifisser li Erodi għandu kontroll, Erodi ħabib tar-Rumani qiegħed jaqdihom mill-koxxa. Allura kien jaqbel għall-Erodjani illi l-Lot iħallsu t-taxxa. Imma min-naħa l-oħra għall-Farizej li kienu grupp totalment oppost għall-Erodjani, din il-ħaġa ma ridowiex. Il-Farizej li kienu jemmnu li l-Messija ġej biex jeħlishom l-ewwel qabel kollox mis-seta tal-barrani, mis-seta tal-Imperu Ruman, ma kinux jifilħu illi l-Lot iħallsu it-taxxa. Issa ħalli nippruvaw nifhmu ftit. Dakinhar it-taxxa x'kienet tfisser. Jikkalkulaw illi 50% tal-ftit li kienu jaqilgħu, 50% tal-ftit li kien ikollhom f'idejhom il-Lot kien jispiċċa taxxa u kienu jħallsu t-taxxa għax jimxu fit-triq u kienu jħallsu t-taxxa tal-ftit raba li kien ikollhom u kienu jħallsu t-taxxa tad-dar li kien ikollhom u kienu jħallsu t-taxxa fuq il-bejjem li kien ikollhom. Imma l-iktar taxxa li kienet iddejjaqhom lil-Lot tafu li ma kienet dik li tissejjaħ it-tribut. It-tribut. U proprju minn dwar din it-taxxa kellmuh l-Erodjani u l-Farizej lil Ġesu. Aħna kelma waħda għandna it-taxxa. Allura ma nistgħux niddistingu bejn it-tipi ta' taxxi, imma it-taxxa li dwarha qed titkellem il-Vanġelu tal-lum hija dik it-tribut. Kienet it-taxxa ta' dinar, kienu obbligati jħallsu dinar fuq kull ras. Fuq kull ras. Kważi kważi taxxa għaliex qiegħed teżisti, taxxa għaliex tgħix, taxxa għaliex inti ħaj. U dejn il-Lot ma kinux jifilħu għalija, ma kinux jistgħu għalija. Tant illi fl-istorja ta' Iżrael diversi drabi għamu rewwixti. Il-poplu għajjem rewwixta kontra r-Rumani, propju kontra it-taxxa, speċjalment kontra dejn it-tejb ta' taxxa.
Per eżempju, meta Ġesu kien għadu żgħir kellu madwar 3 snin fil-belt ta' Seforis li mhix imbeda ħafna mill-belt ta' Nazaret, ftit kilometri biss, mhix imbeda, għamet rewwixta kbira kontra r-Rumani. U jgħidulna l-istoriċi li r-Rumani salbu 2000 raġel dakinhar. Ġesu kellu 3 snin. Immaġinaw f'liema kuntest allura din il-mistoqsija qiegħda ssejr lil Ġesu. Propju minħabba t-taxxa ir-rewwixta li jagħmlu l-lowt kontra r-Rumani. Imma mhux biss anke meta kellu 13-il sena bejn wieħed u ieħor iż-żmien li fih tela Ġesu fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Kien hemm Ġuda jissejjaħ il-Galilew li jissemma fl-Atti tal-Apostli illi wkoll għamel rewwixta kontra r-Rumani. Propju l-problema kienet tkun dejjem il-ħlas tat-taxxa, it-taxxa. U lil Ġesu nnifsu jekk tiftakru fil-Passjoni, lil Ġesu nnifsu kienu akkużawh illi qiegħed ixewwex in-nies, mhux veru, ma kienx veru, ma qiegħed ixewwex in-nies biex ma jħallsux it-taxxa. Ara kemm kienet xi ħaġa taħraq din il-mistoqsija li għamlu dawn iż-żewġ gruppi, il-Fariżej u l-Erodjani lil Ġesu. Imma Ġesu imur lilien mill-mistoqsija li jagħmlulu dawn il-lowt li jagħmlulu l-Fariżej u l-Erodjani. Mela Ġesu ma jirrispondix jekk għandniex inħallsu t-taxxa jew le, imma jirrispondi għal mistoqsija wisq iktar profonda. U ħanippruvaw nifhmu ftit. Ara xejdulhom Ġesu. Meta jistaqsuh, aħna nafu li inti raġel tħobb is-sewwa. It-triq ta' Alla tallima kif tassewwi bla ma tħabber rasik minn ħadd. Int lejn wiċċ ħadd ma tħares. Isu jagħmlu l-bżar f'għajnejh lil Ġesu. Isu jippruvaw l-ewwel qabel kollox ifaħruh lil Ġesu. Biex imbagħad isu kważi jagħmlu din il-mistoqsija biex iġibuh b'daru mal-ħajt wara. Imma qegħdin jippreparaw it-triq biex lil Ġesu jgħidulu isma' tirrispondina kif huma l-affarijiet għax inti taf, għax inti ma tħares lejn wiċċ ħadd. Għandna nħallsu t-taxxa jew le lil Ċesari din il-mistoqsija. U Ġesu jmur lilien minn dak li jgħidulu huma. Ġesu jaraf jgħidilna l-Vanġelu l-ħażen ta' moħħhom u jgħidilhom uruni l-munita tat-taxxa. U juruh il-munita tat-taxxa. Interessanti għax il-munita tat-taxxa li jurew lil Ġesu kienet propju din. Fuq in-naħa l-waħda ta' din il-munita, d-dinar, kien hemm il-wiċċ ta' Tiberju Ċesari, il-wiċċ ta' Tiberju Ċesari. U madwar il-munita, madwar rasu, madwar dan il-wiċċ, kien hemm miktub Tiberju Awgustu ibn Ċesari Awgustu. Il-kelma Awgustu tfisser divin. Tiberju divin, Tiberju Alla, ibn Ċesari Alla. U fuq in-naħa l-oħra kien hemm mixbija ta' Ommu Livja, simbolu sinjal tal-paċi, u miktub Pontifex Maximus, jiġifieri s-saċerdot il-kbir, il-qassejs il-kbir. U din hija xbija ta' Ċesari li kien hemm immarkata fuq il-munita li kienu jħallsu bħala tribut, bħala taxxa lir-Rumani. Għalfejn Ġesu jagħmel din il-mistoqsija. Ejja nippruvaw nifhmu din flimkien għax inħoss li dan il-Vanġelu jista' jagħtina dawl wisq iktar mill-mistoqsija tagħna jekk għandniex inħallsu t-taxxa jew le. Għalfejn Ġesu jgħidilhom uruni l-munita għal diversi raġunijiet. L-ewwel qabel kollox qegħdin f'Ġerusalemm. U li jkollhom il-munita bil-wiċċ ta' Ċesari fil-belt ta' Ġerusalemm, diġà kienet xi ħaġa li skont l-Iskrittura ma kellix issejr għal ma raġuni. Għax fil-ktib tad-Deuteronomju fil-ktib tal-Esodu għandna ċar illi m'għandha ssir l-ebda xbija ta' ħadd. Iktar u iktar xbija ta' Alla dan Tiberju Ċesari iqejstilu nnifsu bħala Awgustu, bħala Alla. Huwa qatt ta' idolatrija, huwa qatt u xek ta' adorazzjoni lill-Alla fals. Imma l-problema mhix tant l-adorazzjoni lil Tiberju Ċesari. Il-problema l-kbira li rid jimiss Ġesu bil-ġraja tal-lum hija l-adorazzjoni lill-Alla flus. U hawnhekk nidħlu aħna wkoll. Għax jista' jkun li kultant aħna wkoll naqgħu f'din il-problema, f'din id-diffikultà. Aħna wkoll jiġrilna
illi l-flus isiru kollox f'ħajjitna. Ta' min il-wiċċ, ta' min din ixbija jgħidilhom Ġesu lill-Erodjani u lill-Farizej. Ta' Ċesari Awgustu, din ixbija ta' Ċesari Awgustu. U l-mistoqsija li għamiltuli li jgħidilhom Ġesu, jekk għandniex inħarsu t-taxxa jew le. Turini qiegħed jgħidilna Ġesu, turini li għalikom il-flus huma l-iktar ħaġa importanti. Il-problema kbira m'għandix tkun jekk għandniex inħallsu t-taxxa jew le. Il-problema l-kbira tal-bniedem hi li min qiegħed imexxini. Il-flus jew Alla. Jien ta' min jien għaddej tal-flus jew ta' Alla. Il-flus għalija huma mezz jew huma sempliċement mezz jew inkella huma s-sejt tiegħi. Jien sejt tal-flus jew għaddej il-sejr skjaf tal-flus. Hekk qed innejxu f'dinja u l-kol kemm aħna naqblu illi il-flus għalina huma kollox. U fejn hemm il-flus kollox isir leċitu. Tista' tagħmel kollox biex takkwista l-flus. Minn fuq s'isfel. Fis-soċjal u fil-Knisja, sfortunatament. Kull imkien. Ġesu llum qiegħed jattakka dan l-Alla flus. Interessanti għax Ġesu fil-Vanġelu darba qalilna jew tħobbu lill-Alla jew tħobbu l-flus. Ma qalniex jew tħobbu lill-Alla jew tħobbu ħaġa oħra. Le, il-flus. Għaliex il-flus huma l-konkurrent, il-flus huma l-kompetitur ewlieni, il-flus huma dawk li aħna faċli ħafna sa minn dejjem, sa minn dak iż-żmien. Il-flus huma dawk li aħna faċli impoġġu il-fuq net saħansitra fuq Alla tagħna. U allura meta Ġesu jgħidilhom uruni din il-munita, uruni l-munita, qiegħed jgħidilhom isma' Alla tagħkom minnu, intom lil min tqisu bħala Alla tagħkom. U jispiċċa Ġesu dan il-Vanġelu, l-istorja tal-lum, billi jgħidilhom mela għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lill-Alla dak li hu ta' Alla. X'irid jgħidilna Ġesu b'din il-frażi? L-ewwel qabel kollox traduzzjoni litterali mhix għatu, imma għatu lura, roddu lura, għatu dak li hu b'ġustizzja lil Ċesari, dak li hu ta' Ċesari, dak li hu verament ta' Ċesari. Żommu l-flus f'posthom. Poġġu l-flus f'posthom. Hekk qed jgħidilna Ġesu. Imma għatu lill-Alla, roddu lill-Alla dak li hu ta' Alla. Għatu lill-Alla dak li jixraq lill-Alla. U x'inhu ta' Alla? Li minnu il-wiċċ ta' Alla? Il-wiċċ ta' Ċesari, il-wiċċ tal-poter, u l-poter nafu il-skont l-Iskrittura ġej mix-xitan. Il-poter ġej mix-xitan. Meta jien nibda nsabbat saqajja u ngħid jien hawnhekk manda, dik ġejja mix-xitan. Tgħidu li mela kif tmexxi? Skont il-Vanġelu aħna rridu mmexxu mod sempliċi ħafna bil-qadi. Irridu mmexxu bl-imħabba, fil-familja, fuq ix-xogħol, fil-politika, fil-Knisja, kull fejn tkun. Is-sens veru ta' tmexxija skont il-Vanġelu huwa l-qadi. Il-Vanġelu jgħidilna b'mod ċar waħda mit-tentazzjonijiet li għamillu x-xitan lil Ġesu fil-bidu tal-Vanġelu hi proprju din tal-poter. Għallu ħares quddiemek. Kull ma qed tara kollu nagħtihulek. Għax is-seta ġejja minni, jien nagħtilek is-seta. Interessanti din il-frażi tal-Vanġelu ta' Salluqa. Kemm tagħmel sens. Meta jien nibda nsabbat saqajja u ngħid għaw jien nikmanda, għaw ħadd ma jista' lija, għaw jien immexxi, hemm ix-xitan, hemm ix-xitan. Dan jista' jiġri anki ħbieb bejniethom, anki fil-familja, anki fuq ix-xogħol, f'kull ambjent tagħna. Żgur li maħniex fil-Vanġelu, żgur li mhux evanġeliku dan il-mod ta' tmexxija. U allura Ġesu meta jeħodha kontra il-flus, qiegħed jeħodha kontra din is-seta, dan il-poter. Aħna nafu x'poter għandhom il-flus u min għandu l-flus. Nafu x'poter. Nafu x'seta li ġejja mill-ħażejn. Ħafna drabi niġu rikattati jew nirrikattaw bil-flus. Ħafna drabi dak li jibda b'negozju spiċċa brikat. Jekk. Interessanti. Għax dak li jispiċċa
b'kondiviżjoni u b'iskambju ta' ġejt in-negozju dak u mhux hekk, skambju ta' ġejt jispiċċa propju wieħed jikkalpesta lil ieħor. Wieħed jirfes fuq l-ieħor, il-prepotenza tal-wieħed fuq l-ieħor. U Ġesu jkompli, roddu lill-Alla, għatu lill-Alla dak li hu ta' Alla. Issa jekk aħna lil Ċesari dan il-wiċċ irridu nroddulu lura, fis-sens dan il-wiċċ li ma jiswa xejn, il-wiċċ ta' Ċesari, għax fl-aħħar mill-aħħar hija illużjoni illi l-flus jistgħu jagħmluna kuntenti. Hija illużjoni kbira illi l-ġejt jista' jimlilna qalbna. Jekk aħna npoġġu l-flus f'posthom, bl-istess mod rridu npoġġu l-wiċċ ta' Alla f'postu. Għatu lill-Alla dak li hu ta' Alla. U li minnu l-wiċċ ta' Alla? X'inhu l-wiċċ ta' Alla? Il-wiċċ ta' Alla huwa l-bniedem. Ix-xbija ta' Alla huwa int, ir-ritratt ta' Alla huwa int, huwa kull wieħed u kull waħda minna. U meta Ġesu jgħidilhom għatu lill-Alla dak li hu ta' Alla, qiegħed jgħid lilhom u lilna, roddu lill-Alla il-bniedem. Għatu lura l-bniedem lill-Alla. Għaliex? Għax aħna lill-bniedem ħadniulu lill-Alla. Aħna lill-bniedem għamilnieh tagħna. Aħna lill-bniedem għamilnieh proprjetà. Aħna lill-bniedem għamilnieh oġġett. Għamilnieh oġġett. Araw id-diskors li qed isir bħalissa ħajja u mhux ħajja, għażla u mhux għażla. Tagħżel fuq xi ħaġa li mixtieq. Tista' tagħżel fuq xi ħaġa li mixtieq. Nistgħu nażlu fuq il-ħajja li mixtana imma ta' Alla, għatu lill-Alla dak li hu ta' Alla. Dan il-wiċċ din ix-xbija li hija ta' Alla u mhux tiegħi. Mhux tiegħi. Hija illużjoni li jinnejt ġismi tiegħi. Illużjoni li jinnejt it-tarbija li għandi f'ġufi hija tiegħi. Illużjoni. Il-ħajja stess turina. Kieku intom kontu proprjetà tal-ġenituri tagħkom, kieku x'sar minna, x'isir minna. Fejn qegħdin illum? Kieku kontu proprjetà, għadkom taħt id-dubletta omkom jew ta' missierkom, hekk jew le. Imma ħadd minna mu proprjetà. Kull wieħed u kull waħda minna għandu identità, għandu personalità. Sewwa mela kieku fil-ġardina tiegħek ikollok issejb statwa antika tal-bronz. U tieħodha fejn xi ħadd jgħidlek din għandha 500 sena ta' 600 sena. Inti x'tagħmel? Taqbad u tarmija fl-ewwel das billi ssib fit-triq. Hekk jew le. Jew inkella żomma u tożza u forsi jekk għandek bżonn il-flus tbieħha għax dik tiswa għandha valur. X'tagħmel b'raġel jew b'mara ta' 90 sena? X'tagħmel? Tagħtihom l-istess valur bħalma tagħti l-valur dik l-istatwa. X'tagħmel? Immaġina jien għandek 90 sena. U minħabba li jint abbandunat, mitluq minn kulħadd, tispiċċa disprat id-disprata. Ħafna drabi min jasal biex jgħid isma' daqshekk jien ma rridx ngħix iktar. Aktar milli tkun problema tal-ġisem, aktar milli tkun problema ta' mart, tkun problema ta' abbandon, ta' telqa. Tkun problema ta' solitudni. Imma l-istatwa li għandha 400 sena u 500 sena u xek tpoġġija fin-nofs fil-kamra fejn tidher biex kull min jidħol jara u kull min jidħol jistaġeb biha u kull min jidħol japprezza. Imma l-bniedem kultant u inqas minn statwa tal-bronz. Kieku jkollok tara qattusa fit-triq, ferħ ta' qattus fit-triq żgħira għadu jitwielet, u għaddej bil-karozza, x'tagħmel? X'tagħmel? Anki kif tkun maġġel, laqas tissograt bis-sullum għax kerak xi ħadd jirrastawk. U jgħidu bejk fil-medja. Imma t-tarbija fil-ġuf jinqas minn qattusa, inqas minn ferħ ta' qattus. Roddu lill-bniedem lill-Alla. Ejjew verament nroddu lill-bniedem lill-Alla. Ejjew kull wieħed u kull waħda minna. Verament, ibda mill-familja tagħna. Ir-rispett kbir lejn il-persuna, ħadd mu proprjetarju ta' xejn u ta' ħadd mu proprjetarju. Għandna ħafna kliem aħna li jitfana fil-illużjoni sħiħa. Il-mara tiegħi, ir-raġel tiegħi, it-tfal tiegħi, il-ġenituri tiegħi, tagħna m'għandna xejn, m'għandna xejn. M'għandna xejn. U b'din l-illużjoni nibqgħu ngħixu ħajjitna kollha. U bħalma għedna fil-Vanġelu ta' żewġ tieħdu tilu,
Min rigali u doni dawn isiru proprjetà u meta jsiru proprjetà narquhom u nitarqu aħna magħhom. Ejjew nitolbu lil Mulej biex inħallu verament din l-ekonomija tikkondizzjonana, din l-ekonomija ta' Alla, mhux l-ekonomija tal-bniedem, fejn il-flus jiru għalina kollox. U meta naraw il-flus, interessanti irriflettu naqra. M'għandniex ħin inkomplu. Meta naraw il-flus, ma naraw xejn iktar warajhom, xejn. Il-flus jagħmuna fil-veru sens tal-kelma. Meta tara il-euro quddiemek hekk quddiem wiċċek, meta tara l-kont warajh ma taraħ xejn, u la tara jekk intix mixi skont il-liġi, u la tara jekk intix taffeċ il xi ħadd, u la tara jekk hux tiegħek jew mhux tiegħek, ma tara xejn. Tara kif tagħmel id-dowr mal-istorja tiġġustifika biex dak li għandek quddiemek il-flus tagħmilhom tiegħek. Ejjew nitolbuh lil Mulej. Jekk aħna disċipli ta' veri, disċipli ta' veru ta' Ġesu, m'għandniex niġu kkundizzjonati mill-liġijiet li jsiru. Kultant m'għandniex kontroll fuq liema liġijiet isiru. Imma m'għandniex inkunu ikkundizzjonati mill-liġijiet li jsiru. Ħanġibilkom eżempju ħadd tifhmuni u nispiċċa bija. Daħlet il-liġi tad-divorzju. Forsi kien hemm bżonna biex tirregola ħafna relazzjonijiet li ma kienu jaqgħu taħt l-ebda liġi. Forsi kien hemm bżonna. Imma bejn li tidħol liġi tad-divorzju fil-pajjiż u bejn li jien niġi kkundizzjonat minn dik il-liġi u l-mentalità tal-liġi ssir il-mentalità tiegħi u ngħid iwa d-divorzju sewwa għalija hemm qabża kbira. Hemm qabża kbira. Jien m'għandix kontroll dejjem fuq li ma liġi tista' tidħol fil-pajjiż. Imma għandi kontroll fuq il-moħħ tiegħi, fuq kif naħsibha jien. Jekk irix naħsibha ta' disċiplu ta' Ġesu, jew inkella rrid inħalli il-massa jew kultant il-ftejt jikkondizzjonawni. Lanqas nixtieq li dak li qed ngħidilkom jien jikkondizzjonakom. Kull wieħed u kull waħda minna għandu moħħ biex jaħseb, għandu moħħ rigal ta' Alla. Jalla nħadmuh. Għax aħna ħafna ikbar minn dak li naħsbu li aħna. Aħna ħafna ikbar minn kif nippruvaw nistmaw lil xulxejn kultant. Ejjew nqumu fuq tagħna tassew u ma nħallu lil ħadd jikkondizzjonana fil-mod kif naħsbu u fil-mod kif inħossu.